Il-Malta Photographic Society bħalissa torganizza esibizzjoni speċjali ta' ritratti bit-tema mill-lenti għar-ritratt fil-Mużew Winja Court fir-Rabat. Din iċ-ċelebrazzjoni annwali tal-fotografija li saret avveniment regolari fil-kalendarju ta' din l-għaqda tinkludi l-parteċipazzjoni ta' mhux anqas minn 46 fotografu bbażati f'Malta u f'Għawdex. Kull fotografu jesebixxi fost l-aqwa xogħlijiet tiegħu. Net News tkellem mal-President tal-għaqda Marco Bilocca fejn spjegalna li din il-wirja qed issir bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet globali għal-Jum Dinji tal-Fotografija li tiġi ċelebrata darba kull sena fit-19 ta' Awwissu. Għal-Malta l-Bord Photography Days fisser ħafna x'aħna konna mill-bidu l-pionieri tal-fotografija li daħlet sentejn wara li ġiet fara tal-fotografija ġewwa l-Ewropa. Qed ngħidu għal-ħabta ta' 1840 u aħna hekk ukoll nkun qegħdin intellaw wirja annessa mal-World Photography Day mill-Malta Photographic Society ġewwa s-sede tal-Mużew tal-Winja Court ġewwa r-Rabat. Għandna hawnhekk 46 esebitur u dawn huma kollha membri tas-soċjetà. Ta' kull sena fit-19 ta' Awwissu fotografi u artisti viżwali minn madwar id-dinja jingħaqdu sabiex jiċċelebraw il-Jum Dinji tal-Fotografija fejn fih niftakru fil-potenzjal li l-fotografija għandha sew bħala għodda kif ukoll bħala arti. Fil-waqt li l-fotografija ġiet ivvintata bil-għan ewlieni biex mumenti jiġu irrekordjati u llum dan l-antwessa firm aktar minn sempliċi għodda biex jinżammu rekordju. Marco Bilocca kompla jispjega li l-wirja hija karakterizzata minn varjetà wiesa ta' stili ta' ritratti kemm bil-kulur kif ukoll iswed u abjad, kompożizzjonijiet minimalistiċi, still life, fotografija ta' triq, ritratti espressivi u wkoll astratti. Kull ritratt eżebit jirrifletti l-viżjoni unika u l-interpretazzjoni li jkun ta' il-fotografu ta' kif iħares lejn element fid-dinja ta' madwarna. Din iċ-ċelebrazzjoni tal-arti fotografika se tibqa' għaddejja fil-Mużew Winja Court fir-Rabat sal-31 ta' Awwissu. Il-pubbliku jista' jżura mit-2 sal-ħadd bejn id-9 u nofs ta' filgħodu u l-4 u nofs ta' wara l-ofsinhar. Id-dħul huwa bla ħlas.